Rapport dettaljat tal-Kummissjoni Ewropea jikkonferma li d-daqqa fuq l-ekonomija Maltija bdiet qabel l-effetti tal-pandemija, konferma li l-bozza l-ħamra għall-Gvern kienet ilha li xelet. Fil-fatt huwa ċar li l-kriżi politika ta' Novembru-Diċembru 2019 kif ukoll in-nuqqas ta' fiduċja min-naħa tal-investituri waslu għal slowdown ekonomiku li beda xhur qabel ma tfaċċa l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna. L-istess rapport il ħareġ it-tlieta juri biċ-ċar li l-ekonomija lokali matul din is-sena se titnaqqar b'6% sakemm imbagħad terġa' tibda tirpilja fl-2021. Id-dejta tal-Kummissjoni Ewropea turi li r-riċessjoni fil-kontinent Ewropew għal din is-sena se tkun fermar minn dak li tbassar skont it-tbassir rivedut tal-Kummissjoni Ewropea l-ekonomija fiż-żona euro mistennija tieħu daqqa ta' 8.7%. Fost l-aktar pajjiżi milquta hemm l-Italja, Spanja u Franza, tliet pajjiżi li ħassew mhux ftit id-daqqa tal-pandemija kemm mill-lat mediku kif ukoll mill-aspett ekonomiku. Intant, fl-istess jum li fih l-Unjoni Ewropea pubblikat din l-informazzjoni ħarġet wissija biex il-pajjiżi iħarsu is-saltna ta' dritt. Il-Viċi President tal-Kummissjoni, Vera Jourova, qed tinsisti li qabel l-Unjoni Ewropea tagħti flus lil pajjiżi rispettivi dawn iridu jassiguraw li l-gvernijiet tagħhom qed josservaw is-saltna ta' dritt u li l-istituzzjonijiet jitħallew jaħdmu verament. Il-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin se jkun diskuss fi Brussell il-ġimgħa d-dieħla u parti minnu se jkun il-famuż Recovery Fund biex il-pajjiżi joħorġu mid-daqqa tal-COVID. Minn dan il-fond pajjiżna mistenni jieħu kważi biljun euro. Bi 350 miljun ikunu flus diretti għal ġid tal-ħaddiema Maltin u Għawċin.